Il-Partit Nazzjonalista prova jwaqqaf 2600 żagħżugħ taħt 18-il sena milli jivvutaw għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali. Dan hekk kif fit-23 lokalità il-Partit Nazzjonalista ma ppreżentax biżżejjed kandidati u li kieku ma ppreżentax iktar kandidati il-Partit Laburista ma kienitx issir elezzjoni. Hekk saħaq il-Prim Ministru Joseph Muscat waqt sessjoni oħra tal-Konferenza Ġenerali Annwali tal-Partit Laburista li tellet fis-Swatar. Stqarr li l-Partit Nazzjonalista kien favur il-vot 16 biss fuq il-karta, iżda mbagħad prova jċaħħad 2600 żagħżugħ milli jivvutaw fl-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali f'terz tal-lokalitajiet tal-pajjiż. Huwa saħaq kif permezz ta' din l-istrateġija il-Partit Nazzjonalista ċaħħad in-natura ta' dak li jagħmel id-demokrazija hekk kif kien se jħalli jinqas inċentiv li wieħed joħroġ jivvota għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Hija strateġija immirata b'mod partikolari lejn kull min jekk joħroġ jivvota l-Partit Laburista. Il-Prim Ministru Joseph Muscat stqarr li għall-kuntrarju tal-Partit Nazzjonalista huwa jistenna bħeġġa li jiġi ġġudikat bħala Prim Ministru. Hija mmirata din l-istrateġija biex kemm jista' jkun in-nies ma jiġġudikawx la lill-Gvern u laqqas l-Oppożizzjoni u jien nagħmilha ċara daqs il-kristall. Jien inħares il-qudiem lill-poplu jiġġudikani, lill-poplu jiġġudika lil dal-moviment, jiġġudika lil dal-gvern, jiġġudika lil dal-partit. Fis-sessjoni bit-tema l-lokalitajiet tagħha, Dr. Muscat stqarr li l-Partit Laburista b'manifest individwali dettaljat għal kull lokalità se jkun qed jindirizza verament il-ħtiġijiet ta' kull lokalità. Dwar is-surplus huwa stqarr li dan il-Gvern irnexxielu jibdel dan il-pajjiż minn wieħed li kien imdorri jagħmel telf kull sena għal wieħed li qed jagħmel surplus kull sena. Huwa qal kif fil-waqt li dan is-surplus qed jintuża biex isiru bosta proġetti u miżuri ġodda li jolqtu lil kulħadd, xorta ssib min insaqsi s-surplus fejn qed imur. Imma xorta jibqa' min jgħidlek isma' imma dan is-surplus fejn sejjer? Sejjer biex anki barra li nagħmlu affarijiet għall-futur nikkoreġu l-iżbalji li saru minn ħaddieħor fil-passat. Fil-fatt il-Gvern ħabbar li għal sena oħra se jrott flus lil ħaddiema tal-korpi lill-eks uffiċjali tal-Pulizija li ma tħallsux tas-sara u lin-nies li kienu ħaddiema tax-xatt u lill-werrieta tagħhom fost oħrajn. Stqarr li b'kollox 6,000 persuna se jirċievu ċekkijiet u flimkien se jieħdu 11 miljun euro oħra. Semma wkoll kif il-Gvern qed irott flus li Gvern Nazzjonalista ħa fuq reġistrazzjoni tal-karozzi. Stqarr li għatfadal kwistjonijiet ta' inġustizzji oħrajn li fadlilhom jiġu indirizzati u li l-Gvern jibqa' impenjat li jasal għal soluzzjonijiet dwarhom. Dan fil-waqt li qed jidher b'mod ċar l-effett differenti li qed iħalli dan il-Gvern minn amministrazzjoni nazzjonalista. Illum qegħdin nitkellmu dwar x'tista' tieħu. Qabel kont titkellem x'se joħodli. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.